Waqt konferenza organizzata mill-Uffiċċju tas-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Kompetittività u l-Ekonomija Diġitali, Marittima u tas-Servizzi, il-Ministru Manuel Mallia saħaq fuq l-importanza tal-gaming u kif dan is-settur qed ikun kontributur ewlieni għat-tkabbir tal-ekonomija ta' pajjiżna. Il-gaming fil-fatt qiegħda tikkontribwixxi għal 12% tal-GDP. Qiegħda tpoġġi fl-ekonomija tagħna il-valur tagħha 1.2 billion euro fis-sena. U l-gvern, ovvjament, tħallilu introjtu biex il-gvern ikun jista' jippjana biex ikun hemm kwalità ta' ħajja aħjar għaċ-ċittadini tagħna. Fil-konferenza Connecting Our Future, il-Ministru Manuel Mallia esprima s-sodisfazzjoni l pajjiż għeleb diversi sfidi u introduċa numru ta' inizjattivi sabiex jitkattar il-ġid mill-loqsma tal-gaming, l-ekonomija diġitali u marittimu. Mallia spjega li bloqsma msemmija qed jikbru qed iġibu iżjed influss ta' ħaddiema barranin, it-twaqqif tal-Fondazzjoni Property Malta kien essenzjali sabiex jissaħħaħ is-settur tal-proprjetà f'pajjiżna. Fost l-oħrajn semma wkoll il-pjan li qed jinħemma biex minkejja li diġà għandna qafas regolatorju b'saħħtu għas-settur tal-gaming dan jaġġorna ma' żminijiet u jkompli jissaħħaħ. Hawnhekk il-Ministru Mallia semma wkoll is-simplifikar tal-proċess tal-liċenzjar għall-operaturi tal-gaming. L-operaturi tal-gaming qed innaqsulhom l-applikazzjonijiet li jridu jimlew sabiex ibiegħu s-servizzi tagħhom minn gżieritna, qal il-Ministru responsabbli mis-settur tal-gaming. Mallia qal ukoll iż-żieda tal-Wi-Fi hotspots madwar il-pajjiż se jgħinu wkoll fil-konnettività li Malta tistrieħ fuqha għall-ekonomija stabbli.